F'tem ta' 6 ġimgħat oħra l-Ministru tal-Finanzi se jressaq il-budget tas-sena 2022, l-aħħar budget qabel elezzjoni ġenerali li jmiss. Bla dubju ta' xejn li ħafna bħalissa qed jistaqsu kemm se tkun iż-żieda għall-għoli tal-ħajja, hekk kif dawn l-aħħar ġimgħat kien hemm żieda sostanzjali fil-prezz tal-affarijiet bażiċi ta' kuljum li qed taffettwa l-qagħda finanzjarja ta' diversi familji Maltin u Mawċin. Fl-laqgħa tal-MCSD li saret it-tlieta filgħodu, il-unions u l-imsieħba soċjali ppreżentaw il-proposti tagħhom għall-budget tas-sena d-dieħla. Fost dawn il-proposti hemm l-enfasi biex pajjiżna ikollu governanza tajba, ikun hemm bilanċ fir-riżorsi li għandu l-pajjiż kif ukoll il-benesseri soċjali tal-persuni. Proposti oħra kienu li jkun hemm tnaqqis fit-taxxa sabiex jittaffa l-impatt tal-pandemija tal-COVID-19 kif ukoll reviżjoni ta' kif tinħadem il-kola, il-famuża żieda għall-għoli tal-ħajja. Fil-budget li għadda iż-żieda għall-għoli tal-ħajja kienet dik ta' €1.75 fost l-inqas f'dawn l-aħħar 8 snin. Net News staqsel l-imsieħba soċjali x'għandhom ikunu l-prijoritajiet fil-budget għas-sena d-dieħla. Naħseb bħalissa l-priorità hija naturalment li nerġgħu nistimulaw l-ekonomija, nirkupraw mill-COVID kemm jista' jkun u niffaċċjaw il-konsegwenzi tal-FATF. Ovvjament is-sitwazzjoni li ġabet magħha l-pandemija. Abigail Mamo, kap eżekuttiv taċ-Chamber tal-SMEs, fakret li din is-sena ma kienx waħda faċli għan-negozji. Naħsbu li l-ekonomija da fi stadju li titterġa' tikber u allura rridu nixprunaw lin-negozji biex jgħinu lill-ekonomija tikber għax in-negozji jkabru l-ekonomija u fuqhom l-impjiegi jiddependu. Il-laqgħa tal-MCSD kienet indirizzata mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana illi fid-diskors tiegħu m'għamel ebda referenza għad tbatija li għaddejn minnha diversi familji kawża tal-għoli tal-ħajja. Fl-istess waqt il-Ministru Caruana ammetta li pajjiżna għandu bżonn inaqqas id-deficit hekk kif dan issa jlaħħaq l €1.6 biljun. Sabiex bil-mod nibdew nisbu deficit tal-pajjiż. Il-Gvern fl-ebda ħin għadu ma qal kemm se tkun iż-żieda tal-kola għas-sena li ġejja.